Kif qed noqorbu lejn l-istaġun tas-sajf, il-Gżejjer Maltin se jesperjenzaw l-ewwel mewġa ta' sħana għal din is-sena, b'temperatura massima mbassra li tilħaq il-35 grad Celsius fis-sigħat li ġejjin. One News żar l-Uffiċċju Meteoroloġiku fejn Grazzjella Ċini spjegatilna li l-pressjoni għolja li se tkun għaddejja minn fuq il-Gżejjer Maltin ġejja mill-Afrika. Bħalissa qegħdin nesperjenzaw arja sħuna li tilha minn fuq l-Afrika u ġejja fuq iċ-ċentru tal-Mediterran, allura ħataffettwa il-Gżejjer Maltin. Minn għada ħatitla għal 35 grad Celsius u dik tikkwalifika bħala heat wave għax ħaddum mal-iktar minn ħaddum 3 ijiem. U ħat estendi sa nhar is-Sibt. Nhar il-Ħadd nerġgħu ninżlu tikka żgħira għal 33 grad u anke Monday ħankunu għal 33 grad ukoll. Ġie aċċennat li għalkemm din il-mewġa ta' sħana taqbes in-norma klimatika għal dan iż-żmien tas-sena, l-ogħla temperatura li ntlaħqet matul dan ix-xahar kien f'Ġunju tal-2021, hekk kif il-Merkurju mmarka 41.5 gradi Celsius u b'hekk ġie stabbilit rekord ġdid tal-aktar temperatura sħuna għax-xahar ta' Ġunju sa mill-1923 lil hawn. Mis-7 ta' Ġunju ta' dan ix-xahar sal-lum il-ġurnata kellna temperatura massima li kienet iktar għolja minn dak li ngħidulu l-climate norm li huwa li nikkumparaw ma' perjodu ta' 30 sena. Imma għadna sissa sa dax-xahar għadna ma tlajniex aktar mir-rekord tagħna li huwa ta' 41.5 degrees li kien f'Ġun 2021. Grazzjella Ċini tkellmet ukoll dwar it-twissija safra li l-uffiċċju ħareġ ma' rapport tat-temp u spjegat kif l-uffiċċju għandu 3 twissijiet li kulħadd għandu joqgħod attent għalihom. Dawn huma klassifikazzjonijiet differenti ta' skont kemm ħatitla t-temperatura. Yellow jibda minn 33 degrees Celsius, orange huwa minn 36 u red huwa 40 degrees or more. Bħalissa qegħdin f'dak li ngħidulu il-yellow alert li huwa biex jafżal in-nies biex joqogħdu attenti li tilha t-temperatura iktar minn 33 grad biex anke joqogħdu naqra attenti ħabba sħana li tkun naqra iktar mis-soltu.